10 tiem qabel l-elezzjoni ġenerali, mal-Partit Laburista il-pensjonanti jafu fejn qegħdin u mal-Partit Nazzjonalista m'għandhom ebda garanzija. Dan kien il-messaġġ f'konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Laburista, indirizzata mid-deputat u web tal-Grupp Parlamentari Laburista Glenn Bedingfield u l-Ministru għall-Ġustizzja Soċjali Michael Falzon. Glenn Bedingfield fakar kif kien gvern laburista li neħħal friża mill-pensjonijiet li kienet ilha għal ġenerazzjoni sħiħa. Fakar kif fl-ewwel leġislatura gvern laburista tejjeb il-pensjoni minima u dik tar-romol u f'din il-leġislatura bdiet tingħata żieda lil pensjonanti kollha filwaqt li tranġaw diversi anomaliji li kien hemm matul is-snin. Spjega li f'waħda mill-verżjonijiet tal-manifesti elettorali tal-Partit Nazzjonalista hemm diversi wediet li diġà twettqu minn gvern laburista jew ilhom jitħadmu għal numru ta' snin u minnhom diġà gawdew eluf ta' pensjonanti. Għaldaqstant il-Partit Nazzjonalista mu qed iwieħed xejn ġdid għaliex qed iwieħed biss affarijiet li ma jistax iwettaq għaliex diġà qed iwettaqhom dan il-gvern. Saħna qed ngħidulhom ċar kemm se jiżdiedu il-pensjonanti jekk Robert Abela jingħata mandat l-ewwel mandat tiegħu 10 tiem. Ora qed ngħidulhom bleżat kemm se tiżdied 15 euro fil-ġimgħa għandek il-kola u l-mekkaniżmu tal-kola. Però issa qed jgħidulna illi jekk tajdu kemm se jiżdiedu għaliex huma mhux kapaċi jgħidu, għaliex aqas jistgħu jżommu mal-wieda. Qabel konna ngħidu jiksru l-wieda wara l-elezzjoni. Illum iwedu u jiksru l-wieda tagħhom qabel immorru nivvotaw. Il-Ministru għall-Ġustizzja Soċjali Michael Falzon qal li l-Partit Nazzjonalista għadu bil-politika tal-passat fejn jidħlu l-pensjonijiet. Spjega kif matul din il-kampanja elettorali jispikaw momenti meta l-Partit Nazzjonalista qed jitkellem fuq il-passat. Fakkar kif il-passat tal-Partit Nazzjonalista ifisser li f'aktar minn 20 sena il-pensjoni ma żdiedet qatt u sansitra kien hemm żmien meta l-anzjani tagħna lanqas kienu jingħataw iż-żieda kollha tal-għoli tal-ħajja. Il-Ministru Falzon qal kif din is-sena il-pensjonanti qed jieħdu 7 żieda konsekuttiva fil-pensjoni tagħhom u qed isir impenn ċar biex ikomplu jingħataw rispett u d-dinjità li tixirqilhom b'żidiet fil-pensjoni tagħhom u għotjiet oħrajn. U sema l-għotjiet li qed jieħdu se jibqgħu jieħdu l-pensjonanti ma' Gvern Laburista mingħajr terms and conditions bħal kola sħiħa, mediċini b'xejn, twessieħ tal-eliġibilità għal benefiċċju tal-enerġija u internet b'xejn. Il-passat jista' jkun il-mera tal-futur. U l-anzjani tagħna naħseb li l-unika futur li qatt jista' jkollhom mhux ma' min qatt ma żiedilhom il-pensjoni, mhux ma' min kien jinsulthom jekk ma tisibx il-mediċina isek ma tsibx bott piżelli għand il-grocer. Il-futur tal-pensjonanti tagħna huwa fih dan il-Partit Laburista. Kien dan il-partit illi mhux biss bnejna fuq il-pensjonijiet daħħalna miżuri ġodda u aħna m'hemmx terms and conditions, m'għandna m'hemmx kundizzjonijiet, m'għandna dejjem taf fejn int.